il-garanzija tiegħi li qatt ma jimrat min ikun on training, qatt ma jimrat. It-training huwa tajjeb. Misforsi, tisforsa, training naturali, timxi, titrenja bil-ħafif, tħaddem moħħok. Sider, dirajn, kuxtejn, kollox, dak ix-xedlu kollu. Dak trid tagħmlu kuljum. Niggaranti li daw in-nies, nies irġiel u nisa. Irġiel u nisa. It-training sabiħ ma tix tagħmlu tagħmlu golf, tagħmlu ħafif, timxi, timxi u tagħmel xi ħaġa żgħira ta' training biex jibqa' f'saħħtu. Jien ngħidlek daw ir-rekords li konna nagħmlu aħna diffiċli biex jgħaddu minnhom it-tfal tal-lum. Diffiċli biex jgħaddu t-tfal tal-lum għal fih tibatija kbira. Għandek it-tnejn, għandek dak. Għandi l-kotba l-bliedha minn taħ wieħed. Minn taħ wieħed. Is-saħħa li kelli u li għata għandi ma nafx li tiegħi. Għajli għaliex? Għax jien tant divur tal-Madonna. Dak li taħalli li ddaħħal li ġo moħħi nagħmlu. U ma nqogħodx. Ak ma nkellimix. U tkellimni. Li ħaddini anki biex assessin jabdu ħarsu xej biex u jitsku għax pass biex jidra. Ma tkellimniex bħamma qed inkellimni lek jien, imma tkellimni fil-fili ta' moħħi. Jien kont bodybuilder msemmi kelli 19 sena, 19 20 sena, 19 ħattini u mbagħad sipposta l-ewwel u ħada bil-preferenzi wieħed l-ieħor. Il-ħadit li kont narfa ħadd ma kien jemmen. U meta nara l-films tiegħi nkun ħammut. Nkun ħammut għax ma nemmenx li kont jien. Li kellet iddaħħal li moħħi kont nagħmlu. Ħaġa tal-iskandament. Għalhekk hemm veru l-Ingilterra meta tlaq fil-gallarija jien hekk. Nisma tut tut. Għandija forrovija ta' għella ma' nix Malta forrovija. Daħlit li ġo muħiet, tella madonna nixċeq nix bil għat li ipruva. Tal-aeroplan. Jgħat narani prezenti l-aeroplan palissa. Hemm nies daqs festa ma' konċat tilħad bihom ma' fejjeraw nies sejjer lili. Tara jien tela bin-nies u jien ngħidli sewwa tħadd nixxofu prużija. U bdejt nitlob madonnejni. Uqbad nikbi. Abessieħbi, Giuseppi, jtin laqgħa ġew wiċċi, isqol qalli. U ġiet f'sesseja. Qatlu wieħu, tħall ġu setlu tlaq tal-ġaqalġaver, irbat il-ħbula, u ngħidlek issewwax. Bita rajt nitmejjel u ħadd l-aħħar nifs qawwi. Imbiri kalla iċċaqlaq, iċċaqlaq. Ħassetu minn dirajja, iċċaqlaq. U kif iċċaqlaq ġitni saħħa kbira. Intum, maħna, ħara. Indum sija, sija u nofs, b'dak, u sul peset nidu. Da ġiex karossi tal-linja, marbutin ma' ġoġin, ġbittum ma' laxar piri. Daw ġal-marsa jirbtuli ġiġ t-zwiemel jisawtuhom u ma jifsodix deraja. Il-blader tal-tajer nifqaw bil-nifs. Juhu, 110 nifsiet minn dijaj. Karozza Amerikana
يطلبوا لي مشاري، يطلبوا لي مشاري بالترنافيدي ونجبد شعري.